jitkellmu fuq tanġliet u mwiet ta' kull jum tul il-jum kull staġun mingħajr waqfin. Stejjer twal lejl u nar kollha mrar fi triq tat-telfin. Biftit ħsieb u għajnuna il-kol dritt nibqgħu mexjin f'għada sieħa mill-lum maqudin. Noħlom dinja feliħa maquda fi-slim f'loġ mill-paċi tal-lingwa bla kliem. Tfal bit-bissima il-bot mit-tiġri tarmi erida fil-kwiet. Pajjiżi sħaħ popli mingħajr triq li jissiltu għal-ferħ tant mixtieq. Reliġjoni twemmin il-kulur u x-xajjew skur. Tajjeb li nifwissew biftit sforzi tal-kull maħluq li dejn tal-ħbiberija tistaqat tofri l-min jeħtieġ tiegħek l-għajnuna